tradizzjoni, familja u proprjetà. Fis-26 ta' Lulju 1960, is-Soċjetà Brażiljana tad-Diviża tat-Tradizzjoni, Familja u Proprjetà waqfet f'São Paulo. Kienet entità kulturali u ċivika ispirata mill-Kattoliċiżmu, bi Plinio Corrêa de Oliveira bħala President u Fernando Farquim de Almeida fl-1913-1980 bħala Viċi President. Għalkemm il-bidu tal-attività politika tat-TFP mur lura għal Lulju 25 tal-1963, iżda fl-istess waqt l-ewwel sfida li fiha kellu jibilla Plinio kienet bdiet. Din kienet ir-riforma agrarja fil-Brażil. Fil-bidu ta' snin 60, il-President João Goulart beda proċess ta' riforma li permezz tagħha l-art agrikola kellha titqassam dawn hawn huwa sab l-appoġġ ta' elementi fil-Knisja Kattolika li kienu qed jinġibdu lejn idejat ċellugin. Madankollu bosta bdew jaraw xaqliba lejn il-komuniżmu, hekk kif Goulart beda jfittex relazzjoni teqreb mal-Unjoni Sovjetika u ċ-Ċina Komunista. Quddiem din is-sitwazzjoni, Plinio Corrêa de Oliveira ippubblika dak li kien kitbu l-ekonomista Luis Mendoza de Freitas jismu Riforma Agrarja, Kwistjoni ta' Kuxjenza. Dan il-ktieb wera li skont it-tagħlim soċjali tal-Knisja, il-Gvern ma kellu l-ebda dritt jimponi espropjazzjoni ta' proprjetà privata bl-iskuża li ser jeleva l-ħajja tal-bdiewa li ħafna drabi kif ġar f'pajjiżi komunisti din marret lura mhux il qudiem. Fl-istess waqt kellek protesti li parti ispirati mill-kitba ta' Plinio li ħadu momentum u fi ftit ġimgħat il-Gvern sab oppożizzjoni qawwija. Tensjoni fil-pajjiż komplet tiżdied sakemm fl-ewwel ta' April 1964 seħħ kolb ta' stat li waqqaf il-Gvern ta' Goulart u beda l-perjodu ta' tmexxija militari. Iżda dan ma kienx ifisser tmiem tal-attiviżmu ta' Plinio u dawk ta' madwaru, hekk kif il-militar beda bil-mod idaħħal riforma agrarja kif ukoll beda twieqsa biex idaħħal divorzju u prattiċi oħra antikattoliċi u rivoluzzjonarji. L-infiltrazzjoni rivoluzzjonarja fil-Knisja Kattolika. Fis-snin 60 raw aċċelerazzjoni fil-proċess ta' infiltrazzjoni tal-komuniżmu u ideoloġi oħra xellugin fil-Knisja Kattolika. Dan il-proċess kellu jilħaq il-kulmini tiegħu permezz tat-teoloġija tal-liberazzjoni fis-snin 70 u 80. Plinio Corrêa de Oliveira u sħabu kienu fuq quddiem fil-ġlieda kontra dan il-ħażen. Fil-proċess ta' din il-ġlieda l-għaqda magħrufa bħala Tradizzjoni, Familja u Proprjetà li sa mill-1960 kienet wildet mill-grupp li kien jassisti l-Plinio fil-ġurnal Kattoliċiżmu bil-ħidma tagħhom kienet ikkonsisti attivitajiet bħal użar pubbliku u petizzjoni ta' dimostrazzjonijiet daħlu fuq quddiem ta' din il-ġlieda. Minħabba l-infiltrazzjoni li kien hemm fil-Knisja, it-TFP kemm il-darba daħlu f'konflitti mal-membri tal-Konferenza Episkopali sew fil-Brażil kif ukoll hekk fil-branki oħra ta' din l-għaqda li bdew jifrixxu fl-Amerika Latina fil-kumplament ta' dan il-kontinent. Iżda minkejja dis-sens huma dejjem baqgħu lejali lejn il-Knisja Kattolika fil-ġida kontra l-komuniżmu taħt kappa teoloġika. Basta drabi sabu ostilità kbira, speċjalment meta l-istess Vatikan beda joqrob lejn il-blokk komunist blost politik li Plinio u sħabu rreżistew sakemm rebħu fuq il-komuniżmu. Il-waqgħa tal-komuniżmu u t-TFP. Matul is-snin 80, Plinio Corrêa de Oliveira mexxa kampanji kontra l-bosta manifestazzjoni tal-komuniżmu. Fosthom l-hekk imsejħa komunitajiet ta' bażi li jridu knisja mingħajr ġerarkija, l-isfijiet li insistew l-Vanġelu jinqarab lenti lejn il-ġlieda tal-klassi kif ukoll proġetti li taħt il-kappa ta' dialogu interreliġjuż bdew jaħduha kontra l-ħidma missjonarji. Il-messaġġ li beda jitwassal fl-hekk imsejħa karavani kienu jidduru l-kontinent kollha bl-istandard aħmar u bl-iljun tad-deheb. Organizzaw ukoll konferenzi fejn dawn il-kurrenti rivoluzzjonarji ġew mfarka b'argumenti sodi. Fl-1981, bil-ħsieb li jikxef is-suppost soċjaliżmu riformista konfiskatorju agrarju, Plinio Corrêa de Oliveira ippubblika u TFP x'għandu żewġ xogħlijiet importanti. Jiena Kattoliku, nista' nkun kontra riforma agrarja, ferb edizzjonijiet u 29,000 kopja, u l-messaġġ Self-Managed Socialism in View of Communism, Barrier or Bridgehead. b'34.5 miljun kopja u 178 edizzjoni fi-53 pajjiż. Dan il-messaġġ iddenunzja bil-qawwa lill-President Mitterrand ta' Franza li allegatament poġġa l-idea tas-soċjaliżmu ġestit minnu nnifsu fl-aqwa tal-popolarità madwar id-dinja. Indika li l-appoġġ miftuħ moti lill moviment tal-gwerri tal-Amerika Ċentrali li fihom ix-xelluk Kattoliku involut profondament u b'mod partikolari l-protezzjoni diplomatika u militari provokattiva mogħtija lis-Sandinizmu fin-Nikaragwa. Allegament attestat li l-pretensjonijiet imperjalisti u tas-soċjaliżmu Franċiż ma kinux sempliċi figuri ta' diskors. Minħabba din il-pressjoni oħra,
Mitterrand kellu jwaqaf il-proġett ta' autoġestjoni tiegħu fl-ewwel ftit xhur tal-gvern tiegħu. Iżda dan is-suċċess kellu jiġi segwit wieħed akbar li kellu jinżel f'isem Plinio Corrêa de Oliveira u l-għaqda tiegħu bit-twi tad-deb fil-kodba tal-istorja. Il-liberazzjoni tal-Litwanja. Plinio u TFP fl-1990 organizzaw ġabra ta' firm b'appoġġ tal-Litwanja li wara li proklamat l-indipendenza tagħha kienet sabet ruħha abbandonata mill-punent u f'periklu li terġa' tiġi mafġa mill-Unjoni Sovjetika. 5,218,000 firma miġbura f'inqas minn 3 xhur, il-kampanja pro-Free Lithuania daħlet fil-Guinness Book of Records bħala l-akbar petizzjoni fl-istorja u dak iż-żmien il-kunsilna tal-microfilms tal-firem saret f'ċeremonja kbira fl-4 ta' Diċembru 1990 fil-Kwartier Ġenerali tal-Parlament Litwan Vilnius. Delegazzjoni magħmula minn 11 membru ta' diversi TFPs immexxija minn Dr. Caio Xavier de Silveira, direttur tal-Buro TFP f'Pariġi, kunsenjat personalment il-microfilms tal-petizzjoni monumentali lill-President ta' dak iż-żmien Vytautas Landsbergis. Fis-27 ta' Awwissu 1990 il-petizzjoni tal-Litwanja ġiet finalment rikonoxxuta mill-Istati tal-Punent u fis-6 ta' Settembru 1990 mill-Unjoni Sovjetika nifisha. L-istess ġara ftit wara lill pajjiżi Baltiċi l-oħra. L-aħħar kitba u mewtu. Huwa ppubblikwa l-aħħar kitba tiegħu fl-1993 fajta finali kontra l-ħażen tal-egalitarjanizmu paċifista li jiddispezza l-ġerarkija n-nobiltà, il-gwerra ġusta u l-familja. Ix-xogħol Nobility and Analogous Traditional Elites in the Allocutions of Pope Pius XII to the Patrician and Roman Nobility bi prefazzju mill-Prinċep u kap tad-Dar Imperjali tal-Brażil Dom Luis de Orleans de Braganza li kien membru ta' TFP. Ftit wara miet fit-3 ta' Ottubru 1995 u ġie midfun fiċ-ċimiterju Consolacio f'Sao Paulo ħdejn ommu Donna Lucilla. Il-qabar tiegħu għadu miżjur u meqjum minn ħafna kruċjat tas-seklu 20. B'hekk intemmet il-ħajja ta' Plinio Corrêa de Oliveira, ġigant fil-ġlieda kontra-rivoluzzjonarja f'kull forma tagħha. Kruċjat li ġiela kontra l-komuniżmu u bosta forma oħra ta' rivoluzzjoni, iżda fuq kollox mudell attiv ta' kattoliku kontra-rivoluzzjonarju.